Fost il-miżuri tal-aħħar budget li kienu implementati b'suċċess hemm dawk marbuta mal-ħlasijiet tal-bolla, miżuri li jvarjaw minn dak ta' ħlas blura għal għotjiet lil dawk li ma ħallsux biżżejjed bolol biex jieħdu l-pensjoni. Bejn Jannar u Settembru applikaw 817 il-persuna għal ħlas ta' kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali blura. Minn dawn kienu aċċettati 469. Il-pagamenti li ntbagħtu jammontaw għal 2,100,000 euro. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali fisser kif din hija miżura li kienet ilha mistennija. Persuni li jkunu waslu qrib l-irtirar u jkunu għadhom f'impjieg u anke jekk forsi kienu diġà irtiraw imma għadhom malqux il-65 sena, ikollhom iċ-ċans li jħallsu sa 5 snin kontribuzzjonijiet blura. U jekk jagħmlu dan din taffettwalhom b'mod pożittiv ir-rata tal-pensjoni li jirċievu. Din hija miżura oħra li reġgħet inċentivat persuni jidħlu fid-dinja tax-xogħol mill-ġdid. Waqt li qed jirritorna dinja tax-xogħol reġa' beda jikkontribwixxi minn allura l-kontribuzzjonijiet li qed ħallas qed jiżdiedu u fl-istess ħin b'din il-miżura tajnieh iċ-ċans li jħallas sa 5 snin kontribuzzjonijiet blura illi permezz tagħhom dawn in-nies setgħu jiġu intitolati għal pensjoni li mingħajr din il-miżura kieku ma jiġux intitolati għaliha. Miżura oħra implementata kienet maħsuba għal dawk li ma ħallsux biżżejjed bolol biex jieħdu l-pensjoni. Dawk li ħallsu sa 5 snin bolol ingħataw 100 euro, filwaqt li dawk li ħallsu sa 10 snin bolol ingħataw 200 euro. Permezz ta' din il-miżura sa issa benefikaw 11,640 persuna li tħallsu bejniethom 1,800,000 euro.